Se tiġi żviluppata għodda li tippromuovi drittijiet ta' tfal fil-qasam legali permezz ta' kollaborazzjoni bejn l-Aġenzija Legal Aid Malta u l-Uffiċċju għall-Kummissarju tat-Tfal, flimkien ma' Dr. Giuliana Xerri Ferrante li hija membru tal-Kumitat tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet tat-tfal. Permezz ta' din l-għodda tfal jistgħu jingħataw servizzi kemm jekk huma akkużati, xhieda, vittmi ta' vjolenza, abbuż jew inkisrulhom id-drittijiet tagħhom jew saħansitra jekk hemm xi problemi fil-familja tagħhom. Din l-għajnuna mhux biss se tkun aċċessibbli iżda wkoll adattata għall-età tat-tfal. Ta' fil-waqt li kull deċiżjoni se tittieħed malajr iżda b'kawtela, kif se tkun ibbażata fuq id-drittijiet tat-tfal u dak li hu l-aħjar għalihom. It-tfal bekk se jkollhom id-dritt li jkunu involuti billi jifhmu dak li jkun għaddej. Barra minn hekk dawn għandhom jiġu trattati b'dinjità u b'mod li jkun ġust. Din l-għodda ġdida tnediet mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard flimkien mal-Ministru għad-Drittijiet tat-Tfal u l-Politika Soċjali Michael Falzon. Qed naraw aktar speċjalizzazzjoni fil-kamp kriminali, b'riforma fl-inkjesta maġisterjali, għandna issa l-abbozz ta' liġi marbut mal-qorti kummerċjali speċjalizzata u anke mbagħad fid-diversi uffiċini li jipprovdu servizzi, inkluż l-għajnuna legali fejn hemmhekk qed irridu naraw panel ta' avukati speċjalizzati li joffru l-assistenza direttament lit-tfal. Dak huwa l-pass li jmiss u allura l-inizjattiva tal-lum hija pass importanti biex inkomplu nibnu fuqha. Jieħdu drittijiet ta' tfal għamilna ħafna, ma dejjem se jibqa' x'nagħmlu aktar. Ġifieri ma nserħux il-nafsna u ngħidu li isma' wasalna fejn għandna naslu li żgur li tajna ħafna drittijiet lit-tfal, li żgur rajna li nħarsu lit-tfal kemm jista' jkun f'kull ambjent u li żgur u l-poplu Malti għandu għal-qalbu tfal tiegħu kollha. Li żgur nibqgħu naħdmu, rridu naħdmu iktar flimkien biex nimxu aktar il qudiem.